Adrian Dominic Bartolo, Gaffer, dawn huma d-90 sekonda tiegħi. Xogħli bħala Gaffer huwa dak li f'terminoloġija oħra jgħidulu Chief Lighting Technician, illi jiena xogħli u li nħossib id-Dipartiment tal-Elettriku huwa dak ix-xogħol li inti conjunction ovvjament ma' Director of Photography toħloq ix-xena u tgħin id-Director of Photography wkoll jasal għal dak li jixtieq ir-riżultat finali tiegħu bażikament. L-aktar proġett eċitanti li ħdimt fuq u naħseb nista' ngħid li huwa 13 hours. Bħala memorji nista' ngħid li għandi ħafna għalkemm ħafna minnhom tinsihom għax iż-żmien jgħaddi u tant għaddi minn esperjenzi li tista' tinsihom. 13 hours kienet esperjenza sabiħa għax nitkellmu fuq is-set. Kelli rwol li nieħu ħsieb dak li qed jiġri madwar is-set. Allura kelli l-aċċess li nidħol u nidħol hemm, ġifieri insolvi l-problemi qabel ma ħadd ieħor jinduna, ġifieri naħseb dik kienet l-isbaħ l-iktar esperjenza li niftakar bażikament. L-iżvilupp tal-industrija ħanibdew minn hekk. Dal-aħħar ftit snin sar kambjament kbir. Ovvjament ma se ngħidu li ħaniġu Hollywood, imma ovvjament imxejna ħafna diġà u nemmen illi għandna nilħqu ċertu livell bħala industrija tal-films ġew Malta.